Merħba għal dan l-episodju ġdid fuq l-istazzjon tal-YouTube tagħna Rescoli by Carlo. Bħal dejjem jekk għadkom m'għamltux subscribe fuq dan il-channel, nissuġġerulkom li tagħmlu tafsu il-buttuna subscribe u ħdejja tafsu l-buttuna fejn il-qampina. Dak ifisser li kull meta jkollna episodju ġdid intom tiġu innotifikati biex tkunu tistgħu taraw dawn l-episodji. Għandna ħafna episodji ta' dawn l-aħħar sentejn u nofs prattikament, ħafna minnhom kull nhar ta' Ħadd, jiġifieri tajjeb li tagħtu titwila fejn jidħlu suġġerimenti u pariri ta' x'jistgħu tagħmlu biex issebħu d-dar tagħkom u kif ukoll tistgħu tisbaw l-amara, kif tistgħu tagħmlu affarijiet minn affarijiet oħrajn, imma dik inħalluha f'idejkom. Illum l-episodju tal-lum ħajkun qed jitratta fuq biċċiet tal-arti li għandna fil-ħanut tagħna u li qegħdin għal beħ. Dawn huma maħdumin minn Astrid Zammit, ġifieri id-disin kien ta' Astrid Zammit u x-xogħol huwa maħdum minn Kevin Attard. Tajb li ngħidilkom li Kevin Attard huwa artist li jaħdem fil-Ugranu, jaħdem xogħol tal-fidda, dawn il-biċċiet xogħol tal-arti li għandna huma 9 to 5 sterling silver, ġifieri tajjeb li tkunu tafu, u Astrid Zammit iddiżinjat bħala artista ddiżinjat dan is-set ta' fil-Ugranu. Qegħdin għal-beħ fil-ħanut tagħna Rescoli by Carlo, tinsewx li il-festi dejjem ġejjin, okkażjonijiet qatt ma jonqsu u tajjeb li tagħmlu ħsieb jekk intom tagħmlu ħsieb li tagħtu rigal bis-sens lill-familjari jew l-ħbieb tagħkom, nissuġġerilkom tiġu tittawlu lil dawn il-biċċiet tal-arti. Huma vera partikolari u jispjegaw il-ħajja mill-bidu tagħha, mill-konċeppiment sa twelid, u mbagħad għandna wkoll ovvjament iċ-ċirku tal-ħajja. Ġifieri dejjem għaddejjin, il-ħajja dejjem għaddejja forma ta' ċirku. Ħajja, mewt, konċeppiment, trobbija, eċċetera. Huma ideali għal min japprezza dan it-tip ta' xogħol u huma bażikament intom ħassibuhom f'dan il-format. Dan il-format huwa ġo frame, tajjeb ukoll li l-frame huwa 3D, mhuwiex ċatt, motti wkoll perspex u x-xogħol tal-fidda huwa x-xogħol li jaqgħu ġew. Ħankun qed nispjegalkom biċċa biċċa x'inhu dan ix-xogħol, mhux ħanieħu ħafna fit-tul, biss nissuġġerulkom jekk intom titħajru għal xi ħaġa bħal din biex iżżejnu d-dar tagħkom jew biex tagħtuha rigal, tiġu l-ħanut tagħna Rescoli by Carlo u t-ċimiterju tan-Naxxar u hemmhekk tistgħu tagħtu titwila lil dan ix-xogħol. Dan huwa ix-xogħol li ħadkunu qegħdin taraw fil-ħanut tagħna. Skużawni għax għandi il-bozza u hekk tistgħu taraw dak ix-xogħol li hemm fin-nofs huwa xogħol maħdum bil-filugranu, xogħol tal-fidda, sterling silver, mhux ħajkolkom problema bih. U l-valur tiegħu ma jiġix biss għax huwa sterling silver, imma għax maħdum kollaborazzjoni bejn żewġ artisti. Ġifieri mhuwiex xogħol ta' persuna waħda, imma huwa xogħol marbut ma' żewġ artisti partikolari li ħatkun għadin tisimgħu dwarhom anke fil-futur. Minn hawnhekk ħanurikom biċċa biċċa dan ix-xogħol x'inhu u kif ġa qedtilkom darb'oħra, ejjew żuruna l-ħanut, tistgħu taraw dan ix-xogħol u xogħlijiet oħrajn. Huwa ħanut żgħir fejn imma tistgħu tiġu ispirati anke intom biex iżżejnu u tiddekoraw id-dar tagħkom. Mela, ħanurikom ix-xogħol ta' Kevin Attard u Astrid Zammit.
din il-biċċa jisimha Fih Danek, bażikament huwa allegorija għal meta l-om tintaqa' mat-tarbija tagħha għall-ewwel darba wara twelid. Dan ukoll ifisser ir-rabta li aħna għandna ma' omna, mhux ma' omna biss, imma wkoll mad-dinja li aħna ħankunu qegħdin ngħixu fiha. Imma dan huwa simbolu sabiħ ta' fejn l-om tista' tipproteġi lit-tarbija tagħha, trawwimha u tkabbara biex tkun lesta biex tgħix il-ħajja tagħha meta tikber. Din il-biċċa xogħol hija imsemmija l-infinit. U xi fisser dan fejn qed tara għandek il-ġenituri mat-tarbija b'mod simboliku imma qegħdin ukoll ġo ċirku fejn għandek iċ-ċirku etern tal-ħajja u għal meta nikbru għal-mewt u terġa' tiġi l-ħajja. Fil-fatt dawn huma żewġ tiċriki li jissimbolizzaw l-eternità fejn inti dejjem qed tiġri fuq dik il-linja u bażikament qed tgħix u qed tagħti valur lil ħajtek biex dak li tkun għamilt matul ħajtek ma jintilifx. Din il-biċċa arti li għandna hawnhekk jisimha l-istennija. U kif qegħdin tinnutaw hemm mara li hija pregnant, bil-Malti ngħidula ħobbla, qiegħda tistenna li jasal iż-żmien biex tintaqa' mat-tarbija tagħha. B'mod metaforiku din tista' tfisser ukoll stennija għal ħolm tagħna, x-xewqat tagħna li xi darba jew oħra jistgħu jsiru realtà. Imma biex isiru realtà, ovvjament irridu naħdmu fuqhom, nesperjenzaw ukoll id-diffikultajiet kollha li jiġu magħhom u hemmhekk din hija metafora għalina kollha li għandna x-xewqat, il-ħsibijiet u l-ħolm tagħna li nixtiequ jsir realtà u nagħmluh ovvjament realtà billi naħdmu għalih. Hawnhekk għandna biċċa xogħol oħra li jisimha merħba. Merħba mhux biss għax din it-tarbija għadha kif twildet, fil-fatt hawnhekk jekk tinnutaw jissimbolizza meta jinfaqa l-ilma inħeles u t-tarbija ħarġet mill-ġuf. Dan ifisser ukoll li meta naslu aħna biex il-ħolm tagħna jsir realtà u l-metafora tal-ilma tfisser ħafna lina, speċjalment li aħna bħala gżira mdawrin bil-baħar ifisser li tlajna il-fuq mill-ilma u sibna ruħna fuq art soda lesti biex il-ħolma tagħna nxandruha u naqsmuha mal-familjari u l-ħbieb tagħna u n-nies kollha li jkollhom interess fix-xogħol tagħna. Din il-biċċa xogħol li ġejja jisimha nipproteġik. Huwa sinifikat ieħor ta' fejn l-om tipproteġi lit-tarbija tagħha minn kull ħaġa li jista' jiġrila fil-ħajja tagħha, biss dan ifisser ukoll li dik it-tarbija meta tikber ħatkun qiegħda tagħmel l-istess ħaġa, bażikament huwa ċ-ċiklu tal-ħajja fejn dejjem hija logħba bejn ħajja u mewt, imma wkoll tista' tfisser għalina kollha fejn aħna nipproteġu dak li nożżu. Iktar milli oġġetti imma dawk il-persuni li nożżu u importanti li nurruhom li aħna nħobbuhom. Din il-biċċa xogħol jisimha Within fejn qegħdin taraw simbolu tal-ġuf li qiegħed ġo arzella. Din l-arzella tissimbolizza ħafna affarijiet, tissimbolizza l-imħabba, tissimbolizza l-fertilità, imma wkoll il-fortuna. Ġifri fejn bħala simbolu din tfisser għalina wkoll simbolu li xi darba dak li għandna aħna ġo l-arzella tagħna, dak li għandna fil-sibiet tagħna nistgħu nagħmluh realtà mhux nistennew biss imma naħdmu għalih. Wasalna fit-tmiem ta' episodju ieħor mill-sensiela ta' episodji li għandna fuq il-YouTube channel tagħna Rescoli by Carlo
U ħan konkludu apparti din il-biċċa amara li warajna li saret ġiet irrenovata, imma din ħatkun għal-episodju ieħor fil-futur qarib. Ħankun qed nispjegalkom x'sar u x'ma sarx u x'kienet ukoll. Imma ħan ikkonkludu waħda minn dawn ix-xogħlijiet artistiċi, waħda mill-favoriti tiegħi li jisimha Il-Vjaġġ. U x-xogħol li fiha fejn għandek persuna, bażikament persuna li qiegħda fuq dajsa, fuq luzzu, mdawra bis-sema u bil-baħar. U hawnhekk illum nikkonkludu dan l-episodju tagħna fuq il-YouTube channel, ovvjament, Rescoli by Carlo. Tinsewx tagħmlu subscribe. Grazzi ħafna. Nerġgħu nittaqgħu darba oħra. Ta-ta!